Nixtieq li flimkien nieħdu l-impenn li fil-Kamra tar-Rappreżentanti nirrispondu għal din l-inkjesta permezz ta' azzjonijiet konkreti li jagħlqu darba dejjem dan il-kapitlu ikrah tal-istorja tal-Maltin. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Grech fittra li kiteb lill-Prim Ministru Robert Abela brabta mal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, inkjesta l-mistennija tiġi pubblikata fil-jiem li ġejjin. Fl-ittra Grech saħaq li l-priorità ewlenija tiegħu hi dik li tbatija kollha li għaddew minna daw kollha qrib Daphne Caruana Galizia ma tkunx inutli, iżda twassal għal bidla għall-aħjar fid-demokrazija ta' Malta. Huwa qal li permezz ta' din l-ittra qed jagħmel stedina lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex jaħdmu flimkien ħalli jittieħdu azzjonijiet konkreti u f'pajjiżna tirrenja d-demokrazija. Din l-inkjesta bi f'Diċembru tal-2019, ix-xahar li fih twaqqam il-poter l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Daphne Caruana Galizia kienet inqatlet brutalment permezz ta' karozza bomba fil-Bidnija ftit pass il-bogħod minn dara lura fis-16 ta' Ottubru tal-2017 bil-Gvern iċedi għal pressjoni li saret fuqu u jagħti permess li tinfetaħ din l-inkjesta pubblika aktar minn sena u nofs wara l-assassinju. Dan hekk kif il-mexxej Laburista ta' dak iż-żmien Joseph Muscat kien inizjalment irreżista s-sejħa li tinfetaħ inkjesta pubblika. L-inkjesta ngħatat bidu f'Diċembru tal-2019 u matul dawn ix-xhur instamgħu diversi xhieda minn kull sfera tas-soċjetà fosthom tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Muscat innifsu jattakka din l-inkjesta pubblika fuq il-pedana tax-xhieda fejn saħansitra iddeskriva lil Daphne Caruana Galizia bħala irrelevanti kif ukoll ammetta li kien iltaqa' mal-Middleman Melvin Toma fil-perjodu tal-milied. Fl-inkjesta ta' wix-xhieda tagħhom fost oħrajn Konrad Mizzi li ma wieġeb għall-ebda domanda iżda insista li ma kellux x'jaqsam xejn mal-assassinju u l-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keith Schembri li matul ix-xhieda tiegħu ċaħat li l-Electrogas u l-kumpanija 17 Black kellhom xi ħaġa x'jaqsmu flimkien.